In-nies kapaċi jaslu għal konklużjoni tagħhom li Joseph Muscat messu ilu l-irżenja u li Keith Schembri u Konrad Mizzi messom ilhom li tkeċċew u ġew investigati. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil meta kien mistieden tal-programm Extra fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Meta kien mistoqsi dwar il-fatt li qed iressa iktar provi, Simon Busuttil qal li dak li qed jagħmel mhux normali u qed isir minħabba l-istituzzjonijiet m'għamlux xogħolhom. Dak li għamilt jien mhux normali. Suppost investiga il-Kummissarju tal-Pulizija. Ilu jaf dak li kxift jien il-bieraħ mis-sena l-oħra. Suppost investiga l-Avukat Ġenerali. M'għamel xejn lanqas. Suppost ħapassi Joseph Muscat. Suppost indenja ruħu jitlaq Keith Schembri b'dal ħmiġ. Mela min suppost qed jagħmel xogħlu f'pajjiżna mhux qed jagħmlu. Jiġifieri diġà l-fatt li jiena kelli niċċaqlaq jien u nagħti vuċi lilek lill-poplu Malti jiena hija xi ħaġa stramba, però jien ħassejt la ħadd ma jrid jagħmilha ħaniċċaqlaq jien. Mistoqsi dwar x'jiġri ikun hemm eżitu negattiv dwar l-inkjesta Igrant, Simon Busuttil fakkar li xogħol il-maġistrat mhuwiex li jsib ħtija iżda li jara jekk hemmx biżżejjed biex il-każ jimxi l quddiem. U fakkar li hemm whistleblower li kienet taħdem f'Pilatus Bank li marret tixet minn jedda u li d-dettalji li tat f'intervista kienu konfermati f'rapporti tal-FIAU. Il-maġistrat xogħlu mhux li jsib ħtija finali. Inti tafa din, il-maġistrat xogħlu biex jara jekk hemmx biżżejjed biex il-każ jimxi. Kif għamel fil-kwistjoni anki ta' Keith Schembri. Hemm bniedma mhux karta biss, mhux kliem biss, hemm bniedma, all right? Dil-bniedma rat il-karti, qalet hi, rathom fis-sejf, kienet taħdem f'Pilatus Bank. Jista' jkun Savior. Jista' jkun li dil-bniedem mhux qed Savior. Jista' jkun jien inwieġbek. Iva, ma jista' jkun. Mela ippermettili wieġbek. Din li qalet dil-bniedma fir-rapport li ħareġ fl-Independent dwar Pilatus Bank jagħti saħħa kbira f'li qalet hi. 3. Joseph Muscat fl-ewwel difiża tiegħu filgħaxija stess f'Xara Bank jigdeb 5 darbiet. Il-maġistrat jiena ngħid Alla ħares ma jgħidx li hemm biżżejjed biex il-każ jimxi. Alla ħares. Il-programmi trattaw ukoll proposti tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Dwar l-ekonomija, Simon Busuttil qal li l-ekonomija bħalissa għandha żewġ difetti ewlenin li mhux qed tilħaq lil kulħadd u li f'dawn l-4 snin Muscat ma ħoloqx settur ekonomiku wieħed li fal-beħ tal-passaport. Il-mira tal-Partit Nazzjonalista hi li dawn iż-żewġ nuqqasijiet ikunu indirizzati. F'4 snin Joseph Muscat ma ħoloqx settur ekonomiku ġdid. Wieħed li hu wieħed tneħħi il-kwistjoni tal-passaporti li mhux essaġġ settur ekonomiku batt il-passaport li kien diġà jatem u bdejt tbieħħu. Il-bqija setturi ekonomiċi bħal avjazzjoni, marittimu, financial services, gaming, farmaceutika, teknoloġija u informatika, xejn, iva allura għandek l-ekonomija qiegħda tikber ma tinvestix f'setturi ġodda, la Joseph Muscat m'għamilx dan, aħna qegħdin ngħidu nagħmlu żewġ affarijiet. 1. Innatfu l-ħmiġ, 2. noħolqu setturi ġodda. U dan li jkun qed ifisser li l-ekonomija tkun għan-nies. Simon Busuttil qal li setturi essenzjali bħal edukazzjoni u s-saħħa għandu jipprovdihom l-Istat. Dwar il-koalizzjoni mal-Partit Demokratiku, Simon Busuttil qal li Marlin Farrugia kif ukoll Godfrey Farrugia huma persuni ġenwini li lesti jgħinu u sostna li l-Forza Nazzjonali qed tattira laburisti li tnaffru u xebgħu dak li qed jaraw. Tenna li huma wieħed xejn la lil Marlin Farrugia u lanqas lil Godfrey Farrugia u min-naħa tagħhom huma lanqas biss talbuh.